Fl-editorial tagħha The Sunday Times tajt li Malta ma jistax ikollha gvern li tsappa pal-bqija tal-leġislatura. Tisħaq li din il-pantomina u din l-inċertezza jridu jiġu fit-tmiemu malaj kemm jista' jkun bilha li ma tibqax issir ħsara lill-pajjiż. The Sunday Times tikkonkludi billi tajt li jekk il-Partit Nazzjonalista u Franco De Bono mhux se jsewwu d-differenzi ta' bejniethom fi żmien qasir ħafna, għandha tissejjaħ elezzjoni ġenerali waqt li tiddeskrivi s-sitwazzjoni preżenti bħala bomba tal-ħin. The Malta Today tajt li l-Prim Ministru jista' jmur quddiem il-Kunsill Ġenerali biex jirċievi ċ-ċabċib u l-ftaħir, iżda dan ma jsolvi bl-ebda mod il-kriżi preżenti. Jekk mhux se jkun hemm qbil bejn Franco De Bono u Lorenz Gonzi, il-pajjiż għandu jmur għal elezzjoni ġenerali malaj kemm jista' jkun għaliex din iġġib fit-tmiem għall-kriżi politika preżenti, tisħaq The Malta Today. It-torċa tajt li l-Prim Ministru m'għandux għażla ħlief li jsejjaħ elezzjoni ġenerali mill-aktar fis, anki jekk il-Gvern jippreferi l-kompromess fl-interess tal-poter tal-klikka milli l-irġulija. Lillum tajt li wara l-vot ta' nhar il-ħamis il-pajjiż jinsab fi kriżi ta' inċertezza ikbar minn dik li kien fiha qabel. Lillum tisħaq li ċpart il-politiku ma jistax jibqa' għaddej għal ġimgħat oħra u li jekk il-pajjiż jitħallam dendel, il-Prim Ministru għandu jmur għall-elezzjoni ġenerali bikrija. Il-kulħadd tajt Lorenz Gonzi spiċċa f'sitwazzjoni fejn m'għandux maġġoranza warajh u ċar li Gonzi PM bil-ġarra ġejja u sejra, illum jew għadha din ser tinkiser. The Malta Independent on Sunday tajt li possibilment elezzjoni ġenerali hija l-unika triq quddiem sakemm il-Prim Ministru ma jerġax iġib l-ordni fil-bankijiet tiegħu fil-Parlament. Tisħaq li l-kwistjoni tal-istabilità ma tistax tibqa' tkaxkar sal-aħħar tal-leġislatura. Il-Mument hija l-unika gazzetta li fl-editorial tagħha ma tagħmel l-ebda referenza għal possibilità ta' elezzjoni ġenerali. Minflok il-Mument tajt li Lorenz Gonzi huwa mexxej ta' statura u esperjenza li jikkalkula tajjeb u jippjana bil-għaqal.